Iż-żieda ta' 2.4% fil-prodott gross domestiku tfisser żieda ta' 300 miljun euro. Għal dan il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna waqt attività politika fir-Rabat. Il-Ministru Edward Cicluna rrefera wkoll għad-dikjarazzjoni tal-Forum Ewropew li ġbor fih il-Ministri tal-Finanzi fiż-żona euro fejn qalu li Malta toħroġ mill-proċedura ta' riski makroekonomiċi. F'din l-attività tkellem ukoll id-deputat Silvio Parnis li ħabbar li fil-jiem li ġejjin se jkunu mnedija 4 proposti li se jagħtu ħajja lin-nofsinhar ta' Malta. Silvio Parnis qal li se jsir dak kollu possibbli biex issir ġustizzja man-nies fin-naħa t'isfel ta' Malta. Fakkar kif il-power station tal-gass se tkun qed tnaqqas il-kontijiet filwaqt li tneħħi trabijiet u ħafna mill-emissjonijiet. Tkellem ukoll il-kandidat Laburista tal-Parlament Ewropew Cyrus Engerer li enfasizza l-importanza li l-gvern tal-persuni b'orjentazzjoni sesswali differenti. Qal li grazzi għal ħidma ta' dan il-gvern, Malta issa tokkupa l-aqwa postijiet fl-Ewropa fejn jislu d-drittijiet ta' persuni LGBTI.